La li ieħor diskussjoni oħra, illum ħan diskutu l-flus u biex niddiskuta s-suġġett għandna magħna l-Andre Kallus kif ukoll il-Keith Marshall. Keith Marshall li imexxi Sigma Foundation li bil-flus ta' ċertu nies jista' juża u jara kif ħajjin il-nies li m'għandhomx flus f'pajjiżi differenti. U Andre Kallus li naħseb jiena parti mill-identità tiegħu hija l-graffiti li naħseb ħajtu laqatu ħafna marġiel u nies li minħabba l-flus jaqsu lin-nies. Allura Andre ħafna drabi jipprova jippreżenta lill-poplu biex jiġġieled il-dak li prova jakkes il-nies minħabba l-flus. Il-mistoqsija ħad diskutu llum għaliex il-flus jolqu tant ħsara. Xi fissru jkun flus? Spar Andre, fidek. Xi fissru, jistgħu jfissru ħafna affarijiet. Għalija personali l-flus qatt ma kelli faxxinu lej il-flus fihom innifishom bħala xi ħaġa li ituni gost hekk. Imma ovvjament mhux ifissirx li ma narax importanza fil-flus, għalli huma mezz biex nagħmel affarijiet oħra, ġifieri ovvjament anke biex kollok ħtiġijiet bażiċi għandek bżonn il-flus. U allura irrid il-flus biex inkun nista' jkolli x'niekol u nixrob u dar, mhux ħtiġijiet bażiċi biss anke biex nagħmel affarijiet li nieħu gost nagħmel jekk hux issifer toħroġ tiekol mal-ħbieb. Ġifieri għalija hemm il-flus kif naraħħom fuq livell personali ifissru dak mezz kif nagħmel affarijiet oħra, imma mhux xi ħaġa li dejjem irrid niġri għalihom u nħoss li għandhom xi valur fihom innifishom li huwa daqshekk kbir għalija. Qatt ma kelli u anzi nsiba diffiċli nifhem il-faxxinu għall-flus. Nsiba diffiċli nifhem kif hawn min huwa daqshekk li għandu din il-kilba għall-flus, jisu l-flus għandhom xi valur kbir fihom innifishom. Però mbagħad min-naħa l-oħra jekk inħares lejn il-flus u r-rwol tagħhom fid-dinja. Hemmhekk imma mhumiex il-flus huwa l-approċċ lejn il-flus, ġifieri qegħdin f'dinja fejn l-approċċ lejn il-flus huwa li takkumula u l-qlieħ u dejjem il-qlieħ. U dik naħseb li qed twassal għal ħsara hemmhekk jekk nitkellmu dwar il-ħsara li ġġib il-flus, huwa din l-idea tal-flus bħala xi ħaġa li takkumulaħħa bla qies. Jisu saret l-end goal li kollok il-flus. Jiena mmurġu l-iskejjel u nkun kellem ma' żgħażagħ tidhom xi silla tikber jgħidulek miljonarju. Meta qabel konna ngħidu hairdresser u jkolli ammont ta' klijenti li ngħix tajjeb, jew tabib biex ngħin in-nies u ngħix tajjeb. Imma llum l-end goal. Ħanajdlek l-aħħar darba kelli konverzazzjoni Matt ma' ħabib tiegħu li huwa affluenti ħafna. Jiġifieri mhux qed nitkellmu miljuni u tnejn. ħafna miljoni. U għetlu isma, I mean, kemm huma importanti għalik? Għax inti daqsi illum il-ġurnata. You know, you're set up for the next 10 generations. Għalli ħanajdlek, u forsi zvela xi ħaġa li forsi dejjem in your right jien, il-flus fil-kuntest tiegħu huwa l-gold medal. It-tellieqa lej il-flus huwa dak li hu jixtieq jerbaħ. Għalli l-flus fl-aħħar mill-aħħar mill-proġett ta' Rich Venture lajt 5 miljuni, 10 miljoni, I don't care. U vera, he doesn't care, għax xeba jagħmel ġid. You know? Iġifieri aħna rridu nagħmlu distinzjoni naħseb jiena bej ir-reba lej il-flus jew dik l-ambizzjoni biex terbaħ xi ħaġa illi kaġun ta' din ir-rebħa ġiet il-gold medal tal-flus. U hemmhekk naħseb dak huwa l-punt saljenti jew wieħed mill-punti saljenti li forsi niddiskutu llum. Naqbel, jekk nista' nżid xi ħaġa. Fil-fatt jiena naħseb li din il-kilba l-flus u naħseb ir-reb hemm qiegħda wkoll hija parti minnha, imma l-end goal veru mhuwiex il-flus innifishom. Anzi jiena naħseb hemm xi ħaġa fin-natura tagħna bħala bnedmin li hija impetu ikbar mill-flus innifishom għaliex nagħmlu l-affarijiet, l-istimu għaliex nagħmlu l-affarijiet. U naħseb jekk hemm xi ħaġa essenzjali fina bħala persuna li ttina dejjem dik l-ispinta biex nagħmlu xi ħaġa fil-ħajja hija s-sens ta' poter. Issa, poter mhux bil-fors hija kelma maħmuġa, poter jista' jkun pożittiv. Għax Alla ħares fil-ħajja nħossuna li m'għandniex poter fuq li qed nagħmlu anke li tgħin il-ħaddieħor huwa forma ta' kif tħoss li għandek poter fuq il-madwar. Fil-fatt bil-Malti il-kelma hija s-seta li tista' tagħmel xi ħaġa fil-ħajja. Jekk fil-ħajja tħossok li ma tistax,
dik ħafna drabi mhijiex feeling pożittiv, żgur jwassal għal ħafna affarijiet ħżiena wkoll. Però l-poter jista' jieħu xejriet li huma negattivi ħafna wkoll. Meta l-poter isir tellieqa ta' kif ħadħoss li għandek poter fuq ħaddieħor. U nemmen li ħafna drabi l-kilba għal-flus tirrifletti dik id-dinamika li meta tispiċċa tellieqa għax il-flus u kemm għandek flus u kemm akkumulajt il-flus u ġid, mhux biss flus imma anke l-materjal u kemm għandek il-lussu, isir mod kif inti tistabbilixxi poter fuq ħaddieħor fis-soċjetà. U naħseb land goal huwa dak u jekk naraw Malta u l-istorja riċenti u anke l-preżent ħafna ta' Malta, l-istejjer li ħorġu fil-medja ta' miljonarji kbar, nies li bil-flus li diġà għandhom jistgħu jagħmlu kollox kull ma jridu, ġifieri m'hemmx xi ħaġa li tgħid li daw jridu iktar flus għax ma setgħux jagħmlu xi ħaġa fil-ħajja kienu jistgħu jagħmlu kollox. Imma tara tixħim, assassinji, korruzzjoni biex takkumula aktar flus. U diffiċli li r-raġuni għal-flus innifisom, hemm xi ħaġa oħra, hemm tellieqa għal poter. Il-flus huwa biss il-kejl, kif inti qed kejl, kif inti qed tasal għalih. U kultant jiena nemmen li jkun hemm il-poter u l-idea li nista' nagħmel li rrid li ħadd ma jista' jwaqafni wkoll. Li bil-flus tiġi wkoll dik. Yes. Speċjalment f'ambitu ta' issa ma rridx inkun imma fl-ambitu ta' micro society bħal Malta. You know, u rajnija di time and time again. Mhux qed nivvintaw xi ħaġa ġdida, you know, mhix invenzjoni ġdida. You know, money brings power, power brings everything. You know, hemm ċerti nies Malta li huma they're unbreakable, they're bulletproof. Issa mill-naħa l-oħra tal-spectrum, għax għandna nitkellmu fil-kuntest ta' ħafna flus, you know, nitkellmu min-naħa l-oħra tal-spectrum. Issa, easy biex nippontifikaw illi il-flejjes mhumiex importanti, jew imma ħafna nies, pereżempju, analoġija. Tħares lej mara, tkun bellezza, tkun bellezza, jew raġel sabiħ, looks aren't everything, għażgur, imma qed tippontifika from a higher ground, you know. Għabba tkellem fl-istess ambitu ta' situazzjoni ma' xaħat illi biex jaqat l-affarijiet tax-xar irrid jaqla l-fwiet. You know, iġveri pala denominazzjoni, issa jiena Matt, Joseph, jiena għamil 30 sena indur fit-tielet dinja. You know, fej hemm ħafna postijiet ma jużawx flus currency tradizzjonali, you know, għal xirri, għal di, għal business u hekk, it's a barter system. Li fiha nnifisha barter system ukoll tqanqal ċertu fraternità, you know, imma hemm il-limitazzjonijiet ta' dik il-fraternità. Mela jien għantik nuħu il-tazza minn Andre u għantik di ċappetta. Fine. Imma fiha nnifisha it's very limiting to it in that area. Tipprova di 500 mil li lem fl-istess art, mhux ħataġem. Għax il-sistema tal-valuri hija differenti. Mhux hekk, il-kejl huwa differenti. Skont kemm hemm, skont x'għandek bżonn inti. Jista' jkun li fil-bartering system mbagħad u iktar diffiċli biex takkumula għax m'għandekx takkumula waqt li f'pajjiż bħal tagħna fejn il-flus. Ikun iktar ħares lejn. Ħan nirrispondik, Matt, ħan eżemplifikalek. Xi probabbilment naħseb 15-il sena jew viċin 15-il sena llum il-ġurnata xi niżmien igerbeb ta' Madonna. Mort niftaħ skola ġo Gambela l-Etjopja, post imwarrab insomma remot. U iltqajt għall-ewwel darba ma' dal-qassis Father Nesannet. U jiena il-litmus tiegħi u this is an inside piece of information. Għax bniem jista' jbiħlek li jrid bil-kliem. Ma tfisser xejn. U meta jiena ħanafda flus in-nies li niġbor ma' bniedem, I need to make damn sure that this guy is real. U ngħidlu u tkun spontanju, tkun stramba, take me to the village. Jgħidli what? Take me to the village. U nara ir-rispons ta' tfal. Lej. Jekk jitnafru tfal jibżaw minnu, he's a dad. Jekk jiġu father, u daw hekk għamlu, father janna jaqbad. Right, he's the real thing. U għed father, nibdaw naħdmu jinaw inti flimkien, bla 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 bla. Mbagħad inqalad biċċa xogħol u kelli nasal l-ajruport. 5 sigħat il-bot. Qedlu Nesannet, take me to the airport please. Għalli Kate, it's 5 hours away. U ħares lej, qedlu.
In life, you do what you need to do. U tajtu that stern look tal-headmaster jekk ma xi pupil ikun naqra renegade. Għalli, okay, I'll take you. Will you buy me a sheep? U il-mistoqsija tiegħu affettwat li daqskemm meta jinsaqsejtu, take me to the village. At what? Għalli, yes, let's barter off. I give you a 5-hour lift, you buy me a sheep. Għatlu fuck it. Insomma, kien 35 pounds Maltin, dak iż-żmien ġifieri ġakonna bil-Maltin. Ġifieri 17 years old, whatever. U bdejna nsuqu. And shit 2 hours into our drive, għalli, we buy the sheep from here. U ħares lura jien ġolvan. Dak kien mella miżawt imbarazz. U jien qed forsi ġib xillam jien daqsek, you know, xifer. U għalla jġib sheep daqs rajnu, daqs rinoċerante. Where the fuck are you going to put that? Ħares lejja, he fed me my same medicine. In life, you do what you need to do. What? Għalli, you're going to keep it on you. Da 40 degrees in the shade, da kien. U jiena isni għalla di quilt fuqi. Anyway, u din naġa mal-li ratni israt għal-jenu. Daw kolla suwet. Anki l-element psikoloġiku li jiena abjat isni għal-jenu niġi u bad bdejt immelli sawek u raqdet fuqi. Sħana bdejt nurog l-għalenu. Insomma, fast forward 12 years, 14 years mafxkem. U marret ħabiba tiegħi l-Etjopja fuq missjoni. U ltaqat ma' nisannet. Issa, it-triumvirate għaw u ma jafx li Maltija. U ma jafx li ħabiba tiegħi. Iġviri there were no agendas. U insomma, u da di rat merħla naċ. God bless, Father, how affluent you are. You know how well you've done. These are Keith Marshall sheep. U ġo moħħu da Keith Marshall huwa bniedem estranju. U għartlu, you know Keith Marshall. U da ovvjament deċan ħasat. You know Keith Marshall. Għatla, of course, he's Maltese, he's a friend of mine. Bla bla. Iġviri minnaġa waħda. Kattar da. Iġviri biex neżemplifikalek fil-rigward tal-mistoqsija tiegħek, Matt. You know, jekk il-mindset tiegħek tkun tajba speċjalment fl-ambitu tal-fatt li inti qed taħdem ban superjuri. It's not egocentric anymore, m'intix inti qed tħaddan dil-biċċa xogħol biex timprovja ħajtek, imma ħajjit ħadd ieħor. Jiġri allura il-flus, il-currency mhijiex il-problema. Aħna kollha il-maġġoranza tal-umani jridu dejjem ikollhom sigurtà. Jiġifieri dak il-qassis kattar il-naċ biex ikollu sigurtà jew għalih jew system is very self-limiting ukoll. Kif, you know, I mean, għandek at a very empirical level taħdem. Imma fid-dinja kosmopolitana tagħna, you know, mhux ħadd You know, ħanċempel il-Joseph najdlu isma ġo, ħanġib li 3 tikrat ħalib. U ġib li dullija. Anka nixtieq li nkun naf kif huma bħala soċjetà jkunu jafu l-realtà mbarra hemm realtajiet differenti jekk toġobhomx kieku aktar sistemi differenti mill-mod tal-bartering tagħhom għax. Jien ġieli tqajt ma' persuni li kienu marru f'soċjetà fejn il-flus kien għadhom kemm daħlu bażikament, ġifri kien għadhom ġodda n-nies. U f'daqqa waħda ġifieri daw ġew b'din is-sistema ta' flus u ma kellhomx idea. Ġifieri huma kienu lesti li jtuħ ħafna flus għal affarijiet insinifikanti. Għax għalihom ma kellhomx valur fihom innifisom, kienu jsibuha diffiċli jaraw kif jiena b'din il-karta. Bħalma kienu jagħmlu meta kienu jmorru missjoni jew biex lej South America. Kienu jġibu bid-deb, għal-ċuċata, għal-brax. Hija sistema ta' valur però biex inwiġbek ukoll għallijiet. Naħseb hemm xi ħaġa li aħna fl-akkumulu tal-flus mhijiex qiegħda twassal għas-sigurtà. Ġifieri anzi ħafna drabi l-lum li wassal għal-flus huwa dak li ngħidulu hoarding. Ġifieri l-ammont ta' kif ċertu nies jirnexxielhom jakkumulaw
ammont illimitat ta' flus, xi ħaġa li forsi jekk kieku ma jeżistux il-flus ma tistax issir dik. Għax dejjem ma naħsibx li nistgħu naħsbu li inugwaljanzi ma kienux jeżistu qabel il-flus, dejjem eżistew modi differenti. Imma għandek imbagħad extend differenti. Bis-sistema tal-flus u s-sistema ta' flus li għandna bħalissa. Bħalissa ħafna flus mhux ħaġa virtwali. Ma ebda link materjali huma biss ċifri fuq screens li skont il-perċezzjonijiet li għandhom in-nies ta' kif ħajġu investiti l-hawn u len jinbidlu biljuni kbar jiċċaqalqu minn posta l ieħor sempliċement fuq screen. Screen imma dak il-numru itik sigurtà. Jati ħafna sigurtà, ġifieri il-fatt li kienaw ħafna nies li jakkumulaw daqshekk flus u dejjem iktar qed jagħmlu hoarding, ma naħsibx li teżisti l-kelma bil-Malti ta' hoarding li jaħtfu iktar, jakkumulaw dejjem iktar. Tfassal għal ħafna insigurtà, ġifieri bħalissa 1% tan-nies fid-dinja, 1% kemm numru żgħir, għandhom ftit inqas minn kważi 50% tal-ġid kollu tad-dinja. Immaġi, mentri 50% tan-nies fid-dinja, nofs in-nies fid-dinja għandhom biss 1% tal-ġid kollu fid-dinja. U dija tmur għall-ar. Ġifieri il-COVID, eżempju, il-COVID wassal biex din id-disparità tkompli dejjem issir iktar wiesa. U ovvjament imma mhux il-flus fihom innifishom, imma l-mod kif taħdem is-sistema tal-flus tagħmel dan kollu possibbli. Kieku ma teżistix dik is-sistema ma jkunx possibbli li 1% tan-nies fid-dinja ikollhom kważi 50% kontroll. Ma dak huwa l-benchmark tal-ġid fid-dinja. Dak huwa benchmark tal-kapitaliżmu. Li okej, trid tagħti dik il-vija lej l-entrepreneurship, it's important. Imma fl-istess ambitu, jekk aħna ħanoħolqu bħala soċjetà globali qed ngħidlek, u anki lokalment. Jekk aħna dik il-stratification of wealth ħadd tispiċċa, where does it leave us in terms of empathy? Għax l-aħħar darba hekk kont ngħid fuq it-television ukoll, ikollok daw in-nies li kif qal Andrea, għandek daw il-biljuni kbar, Bill Gates 135 billion, Jeff Bezos qasam mal-mara tiegħu wara li ddivorzja u xew treżer tal-laħħom. Għajd li dar-raġel dal-bniedem fejn ħathom fuq 200 billion li kuljum qegħdin jitkatru. They're always getting more and more and more. U mbagħad għandek nies ngħidu Malta qed jgħixu fuq bank. U waħda marbuta mal-oħra. Ma xedin ngħidu li jitkatru għal kulħadd, ma xedin ngħidu ċertu nies. Ma xedin ngħidu allura li mmorru lura l-komuniżmu fejn kulħadd jaqla l-istess ammont. Is-soċjaliżmu jiena in its pure form qed ngħidlek, leave no one behind. Irdu noħolqu tip ta' modus operandi f'tali mod illi issa mhux qed ngħidlek xi ħadd li forsi jitażen jew drugat jew ma jridx. Okej, tinqal għalihom. Imma fl-istess ħin, meta għandek dawn in-nies qed jaħdmulek 60-hour weeks, u mbagħad hemm xi ħaġa ivory tower qed jgħix b'affluenza redikola u persuna oħra trying to make ends meet. Ifhimni x'ħanajt. Diffiċli, Ifhimni x'ħanajt, però il-qassis li inti tajtu n-naġa se tajja terba' biħbieb u sajjara dak il-ħin. Yes. Tajjeb, u meta marret ħabibtek kien jipprova jġib naġa oħra minn għandu għax hekk qed jgħix. Minn flok uża d-disciplina u l-kreattività tiegħu u dik tara issa il-fatt li hu għandu ħafna naċ seta' joqgħod il-poter jużah u n-naċ jużah biex iweġġel ħadd ieħor u joqgħod jibqa' jistana u jabbuża ħadd ieħor. M'hemmx fejn tiddiparti, 100%. Jista' 4 naġit fis-sena jagħmel parti għar-raħal tiegħu u jaqgħad komunità. Imma d-differenzi hija min għandu kontroll fuq dawk in-naċ. Il-kapitaliżmu il-watchdog system. We need to have a really watchdog system. Kważi mal-istess ħajt fid-dinja tas-satelliti. Right, everything is governed from here below. Sakemm aħna nibqgħu hekk, id-dinja per se tara l-indiċi tad-dinja kif kienet jgħid Andre. Disproportionation of wealth, anki tara l-indiċi fuq ħafna osma. Hija daunting il-ħaġa. U l-element pessimistiku bil-fors inti tittih valur. Għajt isma, edinaw. Fej beħsibna morru bija dil-bicċa xogħol. Għax aħna nitħattu. Jien Andre, Matthew, nitħattu biex
naraw kif nistgħu nippromovu sistema f'tali mod illi l-modus operandi tagħha ma tħallix nies warajha. You know, u ultimately id-denominazzjoni bażika fil-ħajja hija isma' jekk aħna we're the highest species in the world, so we proclaim. Bil-fors inti di tiġi correlated mal-empatija. Eżatt, You know, u jekk mhux ħanużaw il-flus għall-empatija, għal xiex qegħdin hemm biex nixtru 65. U dik hija naħseb il-punt li xwija il-loġika li tmexxi is-soċjetà. Ġifieri, aħna mhux qed ngħidu li ma jkunx hemm, jien mhux qed ngħid li ma jkunx hemm in-negozju. Inqas u inqas qed ngħid li ma jkunx hemm il-ġid. Anzi il-ġid għandu jitkattar u għandu jkun hemm il-ġid. Il-problema li għandna li bħalissa m'hawnx il-ġid, bħalissa ħafna mill-ġid li huwa kontrollat minn ftit nies. Mentri qed ngħidu il-loġika l fejn katru l-ġid għaliex navvanzaw anke xjenza li mmorru aħjar fix-xjenza li nitalmu iktar u niskopru iktar. Dan għandu jsir dejjem għal skop ta' liħ kif qed isir issa u meta jsir għal skop ta' liħ qegħdin nillimitaw ħafna x'qegħdin biss naraw u ntejbu dawk l-affarijiet li jistgħu jagħtu profitti l xi ħadd. Mentri qed ngħidu dan jista' jsir u għandu jsir biex navvanzaw aħna lkoll kemm aħna fis-soċjetajiet tagħna. Dik hija ġifieri il-punt mhuwiex li ma anzi il-punt nistgħu mmorru ħafna iktar għall-aħjar milli qegħdin immorru f'din is-sistema, x'ħafna darba f'din is-sistema nirrealizzaw li ħafna min-nies fil-fatt mhumiex qed imorru għall-aħjar, anzi qed imorru għall-ar. Ġifieri mela għandna din id-diskrepanza bejn ġid li qed jitkattar u veru hemm ġid li qed jitkattar. Imma mbagħad il-kundizzjonijiet materjali m'hemmx immorru m'hemmx għalfejn immorru lejn l-Afrika, ġifieri anke fl-Ewropa stess, inugwaljanzi qegħdin jiżdiedu. Ġifieri, u mbagħad hemm xi ħaġa fundamentalment oħra differenti li taffettwa ħafna l-ħajja. Kif ngħixu u li huwa x-xogħol, kif inhu organizzat u mqassam ix-xogħol. Bħalissa u hemmhekk fejn jitlu l-flus ukoll fis-sistema li għandna, aħna nbijaw ix-xogħol tagħna fis-suq. Aħna x'ifdal mix-xogħol li nagħmlu. Ġifieri aħna ħafna drabi ngħaddu ħafna ħin ta' ħajjitna nagħmlu xogħol li ma joġobniex, ma jinteressanix. Jew li taċċetta. Naraw li ħan jieħdu xi ħaġa minnu kollettivament. Nagħmluh għax qed iwassal liħ għal xi ħadd. Mela jiena timbih dawk is-sigħat kollha li għandi sempliċiment biex ikolli biex ngħix. Imma dan ifisser li jien qed nispiċċa ħafna drabi iddemoralizzat għax qed nagħmel ħafna drabi xi ħaġa li anke forsi tieħu pjaċir u forsi għandek is-sodisfazzjon minn imma fl-aħħar mill-aħħar mhux qed tagħmilha għalik jew għall-kollettività, qed tagħmilha sempliċement biex xi ħadd ieħor jagħmel il-qliq. Il-problema hekk hija l-mentalità tiegħek ukoll kif tħares lejn ix-xogħol. Le ma għax is-sol huwa organizzat hekk. Naħseb jagħti. Fil-kapitaliżmu ħafna drabi qed taħdem biex ħadd ieħor jagħmel il-qliq. 9 to 5. Classical everyday job, 9 to 5. You know? U ta' spiss a 9 to 5 job, mhux qed ngħidlek dejjem ta' clearly. Imma ta' spiss it's there because it's there. You know? Mhux qed ngħidlek xi ħadd li forsi engage f'edukazzjoni terzjarja u di u da ġi self-sufficient bla bla. You're employed within the context of a larger corporation, 9 to 5 job, 40-hour week, you're making ends meet. L-element tal-libertà ġo fik. Tal-libertà m'għandekx element tal-libertà. Għax inti dak li trid tagħmel skont x'ħadd ieħor iddeċida li ħajjagħmel l-iktar lieħ minn xogħol. Għandu li hu jagħmel iktar lieħ minn xogħol hekk taħdem. U dik hija problema, ġifieri. Però ma jfissirx li kull min jagħmel. Ma jfissirx kull min jagħmel xogħol 9 to 5. Hija timdejja u qed jagħmlu fors. Imma ħafna nies li qegħdin fuq salarju jagħmlu x'jagħmlu. Id-differenza bejn li taħdem xogħol normali u li tibrilla mhix proporzjonalment in your favor. You know. Mela inti bdejt ix-xogħol fid-9 suppost u tidħol min jeddek fit-8 esquart. You know? Oh, jgħidu hija. At a higher level, looking down at the employees. Jiġifieri, meta inti, l-aħħar darba kont qed nara espressjoni li baqa' ġo moħħi. Money brings about freedom. The blind pursuit of money ensures slavery. Eżatt, 100%. You know? Għax inti tiġi blindsided mill-verità. Jiena xbajt niltaqa' ma' nies ikunu terminali. Naf, forsi mhux suġġetta. U ikonna diskursata. You know? U jiena nkun naf il-profil tiegħu da minn fejn ġej u di u da bla bla, naf l-istorja tiegħu. Forsi hu ma jafx li jiena naf l-istorja daqstant. U joqgħod jokrob il-miżerja x'baqa' li 3 xhur, baqa' li xarrej, bla bla. Iva ilek 30 sena fluenti. U tajt nies ta' that dreaded fucking bucket list.
ħafna minnhom daw, number one, ħafna minnhom ma proporzjonati mal-età tiegħek, imma ħafna minnhom inti kellek l-affluenza biex daw tittikjom. U issa wasalt fil-aħħar issa x'għamlu? Xej. You know, you get blindsided from the truth. Ma xedin ngħidu li il-flus waslek għal dik is-sitwazzjoni. jikraw il-libertà. U l-libertà mbagħad, kif konna qed ngħidu qabel, tista' tuża jew hekk, jew constructively, positively, jew to be hellbent. Allura ma nistgħux ngħidu li min għandu kumpanija għet jimpiegar nies u ma kolla jħarsu l-isfel l-impiegati. U għet jibiħu s-sijat ta' Iżdak ninstemaw. U laqqaset najdu li l-impiegati kolla jisom xie skjavi jkunu għamek bil-fors bid-disa sal-ħamma. Imma dawk li juma li jem proporzjon kbir, rridu natu kasom u. Natu kas il-psikoloġija tagħhom. Meta naħseb ħaġa li rridu nagħmlu meta nitkellmu dwar is-sistema, mhux qed nitkellmu dwar kulħadd. Għandek min jimpjega li huwa differenti, għandek ħaddiema li huma differenti, s-sodisfazzjoni li tħum ix-xogħol għandek livelli differenti ħafna u skont is-settur u skont il-personalità tal-individwu, firri dawk huma differenzi li qegħdin hemmhekk bla dubju rridu nirrikonoxxu żgur. Però hemm jekk nieħdu s-sistema kif inhi ħafna min-nies, ma tistgħux naħseb ħafna min-nies qegħdin jagħmlu xogħol li jħossu li dak li huma qed jagħtu fix-xogħol mhuwiex u dak li qed jieħdu lura mix-xogħol hemm diskrepanza kbira. U din hija din is-sistema ġifieri anke f'soċjetajiet oħra bil-problemi kollha li jista' jkun hemm imma fej il-kapitalizmu ma kienx jiddomina ħafna drabi qed tagħmel xogħol jista' jkun anke xogħol jibes u jista' jkun anke xogħol iktar jibes ukoll. Imma dak li qed tagħmel qed tħoss li dak ix-xogħol qed imur direttament għal ġid tiegħek u ta' ħaddieħor. Sew, ix-xogħol inti qed tagħmlu mhux qed tbih xogħolok li xi ħadd, imma qed tagħmlu biex is-sitwazzjoni bħala kollettività tkun aħjar jew tkun kif inhi biex iżomm ruħha. Kif se toħloq il-problema li għandna llum hija l-ħafna nies huma aljenati minn xogħolhom. Ġifieri jiena qed nagħmel xogħol imma li fl-aħħar mill-aħħar jiena m'iniex qed nara l-valur ta' dak ix-xogħol għax dak il-valur qed imur x'imkien ieħor għal xi ħadd ieħor. U dik hija ovvjament diffiċli biex tmur lura fl-istorja jew hekk mhux qed ngħid minn dan, ma jiena nixtieq li naslu f'din is-sistema fejn dak meta aħna x-xogħol li qed nagħmlu fil-ħajja, anke ovvjament huwa ħajkun organizzat mhux kif kien organizzat f'soċjetajiet oħra, xort ħajkun organizzat b'mod modern li hawn illum, imma fejn dak li qed nagħmel jekk qed noħloq xi ħaġa fuq ix-xogħol, jekk qed nagħmel qed nagħti servizz in-nies, dawn l-affarijiet qegħdin imorru mhux sempliċement tal-qliq ta' xi ħadd, imma qed nibbenifika minnhom ukoll jien direttament u ħadd ieħor. Bħalissa ħafna drabi kif rajna meta rajna li 1% tad-dinja għandhom 50% tal-ġid fid-dinja, dawk ġabuh minn x'imkien il-50% tal-ġid fid-dinja u ġabuh mix-xogħol ta' ħadd ieħor. Però l-akkumulu tal-ġid sar permezz tax-xogħol ta' miljuni ta' nies li mix-xogħol li għamlu ħadu kważi xejn. Mentri ftit ħadu ħafna. Però naf minn ukoll li anke għandu karriera li kważi imma l-karriera tiegħu ddattatilu l-edukazzjoni. Għax aħna xi ħaġa sfortuna. Edukazzjoni terzjarja speċjalment. Le, u sfortuna ta' 13 nieħdu deċiżjonijiet aħna li kważi ħad affettwana ħajtna kollha li ma naħsibx li hija tajba. Imma jiġri hekk. Imma kważi l-edukazzjoni twaslek għal ċertu karrier li orajt m'hemmx xi ħadd li qed jibbenefika daqstant minn dak li qed tagħmel, imma xorta m'intix kuntent f'dak li qed tagħmel. U kważi skjaf tal-flus jew tal-paga li għandek li jiena meta żilt kors università qatt attent li l-kors ma jwassalni għall-ebda karriera speċifika tant marit tant kienet beżżani dak li qed tgħid inti jew għażiltu purament fuq il-fatt Italija mort tal spiżjar. Tispiċċa ġo hamster wheel. It might be a comfortable hamster wheel, but it's a hamster wheel. U li qed jgħid Joseph għandu 100,000 raġun. Jiena kont medical rep, kont qed nitkellmu fuq suġġett qabel. U kont immur għand it-tobba daw speċjalisti kbar jaqalaw 20 tal-uf fix-xahar. U ovvjament sena wara sena trabbi ċertu konfidenza, kif il-mara tfal di dak kibru. Isma' dot inti kuntent għid. Jaħares lejk, hemm ċertu awdaċità fil-mistoqsija. Jtajt,
shut the fuck up, jista' jgħidlek, jew jiżvela, jiftaħ qalbu. U jgħidlek, kontent? Le, minix. Bored? Kemm trid? But I have a wife, I have a kid, I have kids, I have a comfort zone that I've created. Going forward, and ħafna space. Mekket inħaltu il-purpose u qed naqdu ma' flus ta' ġifieri. Ir-riċerka 100% turi hawnhekk għandna waħda mir-riċerki li hemm assoċjazzjoni bejn il-kuntentizza u l-flus. Samma wieħed jaqla mit-telf. Għalfejn għax hemmhekk, ġifieri statistika tajjeb nitkellmu $100,000 riċerka Amerikana. Għalfejn għax bħalma semmejt inti fil-bidu, met inti qiegħed fin-naħa l-oħra tal-spektrum fejn mhux qed taqla biżejjed, hemmhekk għandek id-dwejjaq minħabba nuqqas ta' flus. Ma tistax il-ħtiġijiet bażiċi. Dak l-ammonti qed nitkellmu mit-telf is-sena li għaddiet. Tajjeb, jiġifieri qed nitkellmu għal dis-sena wkoll. Meta taqla iktar, u mbagħad mhux qed tagħmilek differenza kemm qed taqla. Bħalma semmejna l-ewwel. Però li qed issemmi inti tabib li jaqla eluf fix-xahar u mhuwiex kontent. Jien ma ngħidx għax qed jagħmel flus, għax kultant jisna nitkellmu. Imma the moral to the story is money cannot guarantee you happiness. Iva, imma kultant nitkellmu jisna mod ieħor li l-kuntentizza u l-flus huma kontra xulxin. Le, ma minn għandu flus. U għanzi jiena naħseb Jim Carrey qal, I wish everyone's dreams, worldwide dreams, lifelong dreams, they actually come to fruition. So everyone can realize that all that they wanted to gain materialistically didn't make sense. You know? Ta' spiss li konna ngħidu qabel Andre, dejjem qed niġru lej barkun. Mhijiex il-medalja li ta' terbaħ, l-ambizzjoni li inti dak il-bargun imnierek jew moħħok ħatkun l-ewwel wieħed li tmissu. U għalhekk aħna nitkellmu, u għalhekk anke l-programm ismu l-għaliex għax jien nemmen ħafna l-għaliex tal-persuna hija dik ħaġa importanti. Issa hemm min biex jasal ikigai għall-għaliex tiegħu, iva, daħal għall-karriera jew għall-proġett jew għall-negozju li għallaw il-flus. Però meta qed jagħmilha, ħares sej footballers eżempju, kont qed naqra riċerka fuq footballers. Meta l-għan tagħhom ikun li jilabu man-nazzjonali jew li jkunu top of the world, meta huma jalqu 35 ħafna drabi l-karriera ta' footballer jista' tispiċċa hemmhekk. U mbagħad minn hemmhekk il qudiem ħafna tkellmu fuq depressjoni. Għalfejn? Għax lan tagħhom ma kienx, għax lan tagħhom ma kienx li jkunu isaħħu l-futbol fid-dinja jew jgħalmu żgħażagħ il-futbol, imma li huma jkunu top of the world. Once laħquh li qed tgħid inti u Jim Carrey tajjeb, u mbagħad hemmhekk u daħlet id-depressjoni. U speċjalment jekk inti ma krejajtx plan B. Għax ħafna, pereżempju Pep Guardiola, kien plejer mal-Barcelona bla bla, imma sar manager ħafna iktar xorta espressiv. Mhux ħankellem fuq personali għax ma nafx imma xorta sabu li min mbagħad xorta minn xi ħaġa relatata jew kien hemm infetaħ sensiela ta' restaurant eżempju. M'għandix qasam mal-flus, jekk dak ma kienx l-ikigaj tagħhom, l-għaliex tagħhom, il-purpose tagħhom, xorta ma kinux kontenti. Jiġifieri imma dak it-tabib li kellimt inti, jekk f'moħħu kellu li jeduka n-nies fuq saħħa fiżika aħjar, jaqla eluf jew le, xorta kien ħajkun kontent. U kien ħajmur id-dar b'ċertu enerġija il-lument li dik il-mara tnaqqas mill-pis, il-lument il-dak ir-raġel jaqta' sigaretti. Hemmhekk xorta jaqla eluf jew le. Ħanajdlek Matt, inti semmejt ikigai, u kien tħares lej il-filosofija Ġappuniża tal-The Four Tenets of Spirituality. They all make sense, you know? U tlieta minnhom huma kollha personali. I need to do well, I need to like what I do, and I need to be successful. Fine. Imma mbagħad ir-raba wieħed jaqgħad kollox. I need to be of benefit. Irid inkun ta' kontribut lejn is-soċjetà. Yes. You know? Yes. Issa, unfortunately, u din hija ħaġa issa ħaniddevja ftit, imma jien ngħidilhom isma' mhux qed ngħidlek li inti tiddedika ħajtek lejn ħadd ieħor, fine. Imma aqqas min-naħa l-oħra tal-ispektrum tista' għandek lodda kollox biex timplementa kambjament f'ħajjit anke bniedem wieħed. U inti you blindsided. U ħanejlek. Biex inżid ma li qed tgħid. Il-flus u l-affluenza mingħajr empatija.
Yes. Imma The worst mhux combination. il-flus fihom innifisom jekk isiru ossessjoni, ġifieri mhux bil-fors ossessjoni għax bil-fors trid takkumul, imma anke jekk nitkellmu bad nieħduha mal-karriera u affarijiet hekk li jista' jkunu marbuta mal-flus mhux bil-fors. Jekk imbagħad inessuna mill-affarijiet oħra fil-ħajja, ġifieri biex inżid ma li qed tgħid, int mhux biss li nkunu ta' servizz għal ħaddieħor anke x'aħna f'sens ta' li qegħdin ngħinu l-ħaddieħor, mhux hekk biss, anke aħna l-ħajja tagħna, ir-relazzjonijiet li bnejna ma' nies oħra. Li aħna ma narawx lilna nfusna biss bħala individwi mixjin f'din id-dinja li m'għandniex rabta fundamentali ma' ħaddieħor fil-ħajja. Ġifieri u jiena dik naħseb il-pandemija li hawn bħalissa hija ta' iżolament tan-nies u qed tikber, speċjalment f'ħafna pajjiżi bħall-Ewropa, bħall-Amerika u tinkwetani ħafna jien fost iż-żgħażagħ ġifieri iktar. Għax manki iżolament. Inti toħloq dawk il-heroes tiegħek. Lilek innifsek bħala sempliċement individwu mifrut minn ħaddieħor li miexi fil-ħajja, okej, forsi karriera, forsi kif qed l-aspirazzjonijiet huwa li ssir miljonarju, forsi mhijiex laqqas, u dik jiena nemmen li għandha impatt psikoloġiku u soċjali devastanti. Ġifieri aħna l-bniedem li jagħmlu hija l-fatt li qed jgħix ma' ħaddieħor. U fiex x'inhi l-ar kastik li jista' jkollu bniedem? X'inhu l-ar kastik li jagħtu l-bniedem? Meta ipoġġuh f'iżolament x'imkien huwa l-ar forma ta' kastik possibbli. Ġifieri meta aħna nitkellmu dwar il-ħaddieħor, ma kienx qed nitkellmu biss dwar li jiena ent il xi ħadd għax kellu bżonn, li ħaġa importanti ħafna wkoll, imma biss li anke jien f'ħajti qed nara li d-destin u dak li qed nagħmel u dak li qed nipprova nikseb fil-ħajja mhuwiex biss marbut mal-ambizzjonijiet tiegħi bħala individwu, imma ma' ambizzjonijiet li huma iktar kollettivi. Biex naqgħod ma li qed tgħid inti, nitkellmu fuq nies li m'għandhomx flus li jgħixu bħala komunità. Nitkellmu fuq nies li għandhom ħafna flus li huma jħossuhom waħedhom. Allura aħna vera annimal soċjali, jew aħna annimal soċjali biss meta għandna bżonn jiena nipprova niglorifika nuqqas ta' flus. Nuqqas ta' flus hija xi ħaġa ħażina nies għandhom bżonn il-flus. Mistoqsija hija. Mela jekk għandek qegħdin ngħidu min m'għandux flus għandu iktar sens ta' komunità. Min għandu l-flus. Mhux neċessarjament. Ma jismek qegħdin ngħidu. Le, ma naħsibx. Allura x'qegħdin ngħidu li aħna sisi cut and dry di black or white. Hija l-approċċ li l-flus iktar ta' kemm għandek jew m'għandekx flus. Hija l-approċċ li għandek kif inti qed taħseb dwarhom, kif inti qed taħseb dwar il-ħajja. Le, jiena fatt mhux il-flus li għamlu ħsara, hija nuqqas empatija li tagħmel ħsara. Hija l-mod kif nista' jkolli ħafna flus imma naqsam u nuża l-flus tiegħi biex ngħin in-nista madwar jgħixu ħajja ħjar. Imma hemm problema hemmhekk, ġifieri. U again il-problema hija il-poter kif kienu mqassam fis-soċjetà. Ovvjament ħajkun hemm ċertu żbil. Fejn għandek imma żbilanċ kbir bejn min għandu ħafna u min għandu ftit. Anke jekk min għandu ħafna u narawhom anke l-biljonarji jagħmlu l-fondazzjonijiet li jgħinu lin-nies u hekk. Xorta l-problema fundamentali tibqa' hemm l-isbilanċ ta' poter fis-soċjetà. Ġifieri għandek nies li qegħdin dipendenti fuq nies oħra. U għalhekk meta qed nitkellmu dwar flus, le fejn naqbel il-flus fihom innifisom m'hawnx l-ixju. Lix huwa l-approċċ li għandna lill-flus. Jekk il-flus qed narawhom bħala mezz kif ikunu mqasma b'mod tajjeb, kif nilħqu dak li rridu nilħqu ħtiġijiet bażiċi u mhux biss, allura hemmhekk m'hemm xejn ħażin. Fil-punt li l-flus isiru sempliċement marbuta mal-ossessjoni privata u individwali li takkumula, hemmhekk ikonna serje ta' problemi oħra, individwali u soċjali. U jien naħseb inti iktar qabel Andre semmejt ukoll li fil-verità u dik li 50% tal-ġid kollu qiegħed fuq 1%. 43%. Naħseb li diffiċli biex tagħmel xi ħaġa f'dik il-biċċa xogħol. Imma ara kemm hemm ammont kbir ta' nies li m'għandhomx dak il-ġid kollu. U l-problemi li ħafna minn dawk in-nies ammont kbir. Qed iħarsu lej dak il-1% li huma ftit kif dejna nsemmu aktar qabel. Ħanajd Joseph x'in il-problema fiha di. Għandek 43% kif qal Andre, 1% 40%. Traġikament il-decision takers kollha, il-puppet masters, kollha qegħdin pegged in ma' dik il-1%. Iġifieri kambjament f'din is-sistema qatt ma ssir daw ħajamlu ħarakiri on themselves. Appuntu. Mhux ħajkun hemm tibdel hemmhekk, allura naħseb dawk jista' jkun hemm ġifri
kenna situazzjonijiet storiċi fejn in-nies waslet għal iktar tqassim ġust tal-ġid. Wara t-tieni gwerra, per eżempju, fl-Ewropa, wasalna l-situazzjoni fej kellek tqassim tal-ġust aħjar minn qabel, meta kien hemm ir-rivoluzzjoni industrijali, per eżempju, kellek inugwaljanzi u Imma dejjem qed tidduna li dejjem kien hemm wara t-tieni gwerra kataklizmika organizzaw u sfurzaw li l-ġid jitqassam aħjar. Xorta baqgħu inugwaljanzi kbar, imma n-nies f'dak il-żmien il-ħaddiema li kienu l-maġġoranza tan-nies organizzaw ruhom u sfurzaw biex is-sistema tqassam il-ġid aħjar. U jekk hemm is-saħħa b'xejn, eżempju, dik hija mod kif il-ġid jitqassam aħjar għax hekk inti qed tiffinanzja s-saħħa b'xejn, edukazzjoni b'xejn, dak huwa wkoll mod kif il-ġid ikun imqassam aħjar. Ġifieri rajna storikament ukoll li kien hemm affarijiet li jistgħu jieħdu dawn l-affarijiet f'direzzjoni differenti. Ngħid li mit-tieni gwerra law reġajn sejrin lura però. Ġifieri issa bħalissa l-affarijiet sejrin għall-ar, l-ugwaljanzi dejjem qegħdin jiżdiedu iktar, mentri wara t-tieni gwerra kellek naqa' inugwaljanzi li bdew jitnaqsu, issa qegħdin jerġgħu jiżdiedu. Isma' ngħidilkom di storja, issa ftakarta. Ir-reba li konna titkellmu, ir-reba li kilba l-flus. Dun George għamel 12 sena bħala kappillan ġo id-dioċesi fil-North East Brazil, ġo Bahija. U da kien meqjus ħafna, kien ilu ħafna żmien fil-missjoni u di, kienu ħobbu ħafna n-nies. U kien hemm da miljonarju kbir, ma nafx kemm kellu miljuni, ma ġo l-Brazil, jew dirt poor, jew stinking rich. U kien da terminali on his deathbed, ġviri Dun George mar biex jtih il-glisma. U da ma kellux next of kin. Ġviri il-wirt tijaw kollu kien ħajittieħed mill-istat. U Dun George ma kellux kien iseffaq wiċċu ma kolħat. Għallu isma, għallu tipo, sign the money, you're gonna be dead in 5 minutes. Ma baqalek ċajja, xej. Dawar wiċċu mit. Ġviri da sal-aħħar nifs b'dik l-ossessjoni li ma jinferiċ kilba li ma jinferiċ minn flusu. Ma xorta l-eżempji għadin natu dejjem għadin natu eżempji ta' nies li huma sinjuri li huma egoisti u nies li m'għandhomx flus li huma kontenti. Xorta l-istess eżempji. Jiena ma naħsibx jiena idejjaqna ħafna l-mit ta' il-persuna li m'għandux flus u hija fqira u kontent, ma nemminx li jeżisti l-faqar u li ma jkollokx flus. Għax mhijiex xi ħaġa li għandna glorifikaw laqqas. Hemm differenza bejn jekk anke naraw id-droga u l-vizzi ta' droga ħafna drabi huma marbutin anzi ma' klassijiet li għandhom nuqqas u deprivazzjoni materjali li l-ġieħ li ġiblek f'ħajtek ħafna drabi twassal biex inti tirrikorri għad-droga fost affarijiet oħra. Ġifieri le, jiena mhux qed nitkellem favur xi axetiċiżmu li aħna niddepravaw ruħna mill-ġid materjali biex nilħqu xi kuntentizza li hija trascendenti mill-materjal tad-dinja. Le, anzi, il-flus huma xi ħaġa importanti li għandna bżonnhom u l-materjal l-affarijiet materjali għandna bżonnhom huma importanti. Anzi, dak huwa l-punt li ħafna minnhom ma f'din is-sistema li qegħdin fiha m'għandhomx dawk qegħdin jiġu mċaħda minnhom. Mbagħad irridu mmorru noqgħodu attenti mill-ossessjoni ma tal-konsum. 100%. U dik hija l-problema. Ġifieri jagħmel ħafna mill-ġid li jagħmel għax għandek nies li huma affluenti li jgħinu fil-proġetti li tagħmel. Jiġifieri naħseb jiena il-flus jistgħu jkunu għodda li ngħinu komunitajiet u li nkunu aħjar. Ħanajdlek li ħanimxi fuq dak li għal Andri qabel. Qatt ma kelli tilba l-flus jien personali, I've always been comfortable, qatt ma kelli nagħmel wiċċi nseffaq wiċċi fuq livell personali ma' ħadd. Imma big picture made small, mill-55 sena li ili ngħix f'din id-dinja, Matt, ili 30 sena tal-lab. Dik l-iranija tal-ħajja, li tgħid li isma' tmur issaqsil Joseph għal xi ħaġa. Leta. Għalek innifsek, imma jekk għal-foundation. Jekk nista' mit-tidejja u nixtrija, nagħmilha. Imma fil-kuntest ta' tfal, speċjalment proġetti li jinvolvu ħafna flus. Palissa Sigma Foundation qegħdin naħdmu ġo 7 territorji differenti, spanning 4 continents. Issa nistgħu ndumu nippontifikaw fuq flus u bla bla. Daw biex tifinanzjahom cold hard bucks, man. U għandek bżonn ħafna. U jekk jiena per għodu battret minn diskont li ma nkellem, which is even worse. Cold call isma' m'hemmx xi possibilità ta' ġri donation. Għas nista' nikkonċepixxi li nagħmel għalija jien
Asta dili mill-rekajn ta' moħħi. Minti daw 3 minn nies li bat, u ma 3 minn nies li inti taf li affordjaw jituk ammont ta' flus bla ma fl-istess fejn ma jkollhom fridge vojta. Mhumiex nies li nirkudu korrikexa magħhom kuljum. Good friends ma tal-distance. Minti mortan ċaħat li taf li għandu flus biżejjed biex u jiex ma di palta Dun George ma dak il-Brażili kien terminali ta' dit u Dun George għala fillu kien jgħidli. Kien jgħidli isma' jiena naf li għandek nies li huma affluenti għandhom ħafna flus u huma nies empatiċi, jinqalaw. Imma jgħidli in generally speaking, u vera kien jimxi fuq di. Kellu xi 40,000 ruħ iħallsu xi 10 pounds Maltin fis-sena. U ħafna minn dawn, mhux ħafna insomma qed nesaġa, bosta minn dawn in-nies kont immur miegħu house visits għax mhix kien hawndex kien jiġi Malta u nduru 30 dar. Ma kontx traqqad kelb taf daw id-djar. Għalli hu il-ftit mill-fqir. Għax daw kollha jtuk għal xiex. Because they know the dark side of life. Ħafna minn jiena l-iktar nies li jdejquni jien li rabbu ċertu arroganza u jinsow l-eruq tagħhom. Get off your fucking high horse. U ftakar minn fejn ġejt int. U anki hemm mod u maniera kif inti tannega bniedem minn donazzjoni. Ġifieri mmur għandu bla bla. Hemm dik being brushed off is actually bear out. And there's that graceful refusal. Anke l-approach tal-bniedem tagħmel differenza, anke għalija it-tieni x'konfidenza biex immur nerġa' nħabbad bitħadd ieħor. Xaħat itini ċamata bil-kliem. U hemm biċċa li rridu nsemmu li inti għandek bżonn tagħmel hekk, irid imur u tagħmel dil-biċċa kollha, għaliex il-punt tatlu huwa li m'hemmx daw is-servizzi bażiċi minħabba inugwaljanzi li jeżistu fid-dinja. Ġifieri il-faqar fid-dinja mhuwiex mifrud mill-ġid fid-dinja fejn jekk hemm il-faqar fid-dinja huwa għax ħafna mill-ġid qed ikkonċentrat x'imkien ieħor. Ġifieri għalhekk rridu nitkellmu fuq livell individwali u veru għandek nies sinjuri li għandhom bla dubju approċċi differenti minn huwa iktar jistma' iktar il-ħadd ieħor minn le. Mbagħad tajjeb li dejjem inżommu f'moħħna l-istampa kollha. Tipo x'inhu din is-sistema li għandna bħalissa u l-approċċi li twassal għalihom fuq livell individwali lejn xi qed twassal u jien din l-istampa ma toġobnix. Ma toġobnix, ġifieri naħseb hija ma toġobnix mhux biżejjed għax naħseb li hija inġusta. Mhux bissa xi hija inġusta, u hija inġusta wkoll. Imma anke jien fuq livell individwali, jiena nemmen li nistgħu nkunu kuntenti ħafna iktar jekk il-valur li nagħtu bħala persuni ikun mixħud fuq affarijiet oħra. Bħal relazzjonijiet. U l-kapitaliżmu dik fejn hija l-problema li għandu, ġifieri li l-kapitaliżmu ħafna jwarrab barra r-relazzjonijiet. Aħna ir-relazzjonijiet isiru iktar fqar. Mħabba s-sistema li qegħdin fiha u da jaffettwa kollox ġifieri, jaffettwa l-psikoloġija tagħna, jaffettwa s-sess, eżempju kont qed nara artiklu bil-mod kemm taffettwa l-ammont u l-kwalità tas-sess. Sejra l-lar, kemm naħsbu li aħna soċjetà mhux Malta biss fl-Ewropa u fl-Amerika li kienu l-liberazzjoni tas-sess u kollox. Fil-fatt, in-nies qed ikollhom inqas ħin u inqas relazzjonijiet u enerġija ma' ħadd ieħor li jkollhom relazzjonijiet sesswali sinifikanti u ta' pjaċir. 100%. Ġifieri, qed tifhem hija mhijiex biss hemm xi ħaġa ħafna iktar mill-ħemġiment il-flus, hija l-mod l-attitudni, il-mind meta nħajna għamil żmien kont tallim u meta tisma' il-ġenituri jgħidu tfal tagħhom sir tabib biex kont tista' taffordja dar sabiħa jew dar bil-pool jew inkella mur għal dak il-ġob biex inti jkollok ħajja komda. Naħseb jiena ġejja minn hemmhekk ukoll li aħna maħniex qegħdin nagħlmu lulidna kif ikollhom empatija u kif ikunu nies aħjar fis-soċjetà. Tajab jina ġej minn San Luigi fej konna mal-min, being a man for others. That should be jina li suġġett li għandhom jamlu jien fi żmien 1985 qed insemmilek, kont obbligat ma ddejjax, imma l-obbligu li jina kelli nistudja l-arbi kienet iddejjani. Imma jekk ħanamlu obbligu fid-direzzjoni ta' xi ħaġa, mis nagħmluha lej suġġett pereżempju social civics. Kif inti għandek għal-ġenituri għandhom responsabilità. Fil-familja dik li nixtieq norbtu ftit ma' dak li bdejna ngħidu
kif irridu nagħmlu l-valur tal-flus l-tfal tagħna. Kompli, sorry. Għax aħna qed nitkellmu fuq minn diġà senjur lew diġà. Sewa. Imma kif ħanalmu l-valur tal-flus li tfal tagħna. Jiena għalija billi fuq dan is-suġġett. Pereżempju l-aħħar darba kont qed naqra artiklu fuq home economics on a practical level. You know, kif inti għandek dawn il-flejjes fix-xahar, kif ħatqassamhom? L-aħħar darba rajt ma nafx li qala hu, imma insomma kien hemm xi mim insomma. We buy stuff with money we don't have. George Carlin. Stuff we don't want to impress people we don't like. George Carlin. U ħanna ti eżempju għatfall. Eżempju jekk aħna nagħmlu xi ħaġa li saret issir u mhux biex niġġudika b'mod ħażin min jagħmel għax nifhem ir-raġuni għaliex ukoll. Imma birthday party ta' tfal li eluf ta' euro. Fħam mill-aħħar għal min qed tagħmlu dak il-birthday party għat-tfal jew għalhekk ġifieri għax it-tfal li ħajħdu gostu huwa bil-kumpanija u jilagħbu b'kollox jekk birthday party eluf kbar ta' euro, ħafna drabi dak għamiltu mhux għamiltu b'ħażenta, imma għamiltu għax hija marbut ma' kif inti turi l-ġid u l-status u l-poter mis-soċjetà. Ġifieri u ħafna drabi għax hemm aspettattivi fuq hekk mis-soċjetà wkoll. Ma ninsewx ġifieri ħafna drabi inti hemm aspettattivi li tħoss li qegħdin fuqek li huma dan it-toqol ukoll li tħoss li għandek tagħmel hekk għax inkella ħad tiġi ġġudikat ħażin jew hekk. Jien naħseb. Ġifieri imma jiena naħseb li tfal l-iktar jien għandi tifla ta' 8 snin u nipprova naħseb ħafna fuq huwa biex tgħaddi ċertu valuri li tfal. Kif huwa l-aħjar mod u m'għandix risposta liha, imma jien naħseb l-iktar li l-tfal jitgħallmu huwa minn dak li jaraw li qed tagħmel int fil-ħajja. Ġifieri tista' tgħidilhom u l-iskola tista' tgħidilhom ċertu affarijiet u tajjeb u żgur ikollhom influenza, imma l-ikbar influenza hija minn dak li tagħmel int fil-ħajja u l-approċċ li għandek lejn il-ħajja. U x'messaġġi eżempju biex inkompli nsemmi t-tifla. Eżempju t-tifla tħobb ħafna tagħmel crafts, tħobb ħafna l-crafts insomma. U dal-aħħar kienet qiegħda tagħmel fissat fuq daw il-crafts tagħmel brazzuletti kullani hekk bil-affarijiet żgħar ġifieri u kienet qatta ħafna ħin fuqhom daw il-brazzuletti l-kullani u filgħodu tkun trid tmur għal breakfast club l-iskola biex tkun ma' sħabha u jqogħdu jagħmlu daw il-brazzuletti u l-kullani. U mbagħad daqqa waħda ma qaltinniex di ma wara ftit sirna nafu qaltilna indunajna li daw ħud minnhom kienet qiegħda tbieħhom. Mhux kollha ma ħud minnhom kienet qiegħda tbieħhom. Tipolt għajna ma' ġenituri jqol fit-triq u tagħla żewġ euro tal-brazzuletta li ta' tifla aħna. Jila għamma xsadna, inti tbieħhom daw biex. U żgur babli ta' bebda intenzjoni ħażin, ovvjament ma kien hemm kwistjonijiet etiċi għax daw il-flus ikoll it-tfal, il-flus mhux tagħhom il-ġenituri qed iġibuhom. Imma lit-tifla dik li għedniela inti tieħu pjaċir tagħmel il-brazzuletti tajjeb biħħejthom oret ma' milċej fundamentalment ħażin, imma ta' għandek 8 snin jekk trid tihom rigali l sħabek partathom ma' xi ħaġa oħra. Imma il-valur ta' dak li qed tagħmel u ta' dak li inti qed tieħu pjaċir tagħmel tirriduċihx għal flus. Immissu għamela hija naqbel miegħek, ma ngħidlek. Fil-fatt meta tkellimni ma' let's open a can of worms. Ma tantx naqbel miegħek daqshekk, ta' għax inti qed qiegħed tittaffila dak il-livell ta' ambizzjoni li taf hi l-eruq tagħhom il-foundation stones if you will, she could end up being a very, very successful person u qed tuża dak l-affluenza, dak il-ġid li għandha biex forsi is-soċjetà fil-futur tibbenefika minnha. Dak ukoll xettejt, però għalija tifla ta' 8 snin hemm valur f'dak li qed tagħmel, fil-crafts li qed tagħmel, fli qed tagħmlu ma' sħaba, fli qed anke ittieħ l-sħaba u tpartu ma' xi ħaġa li huwa ħafna aktar importanti mill-valur ġifieri ta' flus. Ġifieri dik il-brazzuletta ma tintoħloq dik il-brazzuletta u l-craft li għamlet minnha. Jiena naqbel ħafna għaż-żewġ euro li ħadd minnha meta. Jiena naqbel ħafna mal-mod kif irraġunajtu intom, Andre. Però kieku kull ġenituri jirraġunaw b'dak il-mod tkun dinja perfetta. Sfortunatament għadha petata mhux ħadd tkun dik is-sistema. Tifla ħadd intaqa' ma' nies li ma jaħdmux b'dik is-sistema, ġifieri. U tajjeb li tkun konxja tagħha. Allura tajjeb li tkun konxja għax kieku kulħadd jirraġuna bl-istess mod kif irraġunajthom ħadd tkun dinja perfetta. Naħseb anke fis-soċjetà li ngħixu fiha, naħseb jien inti mis-soċjetà kienet kif tista' tagħlem it-tfal il-valur tal-flus u kif jistgħu jgħixu mingħajr dirrejba l-flus. U naħseb jiena Andrea hawnhekk li qed jagħmlu għajdu l-esmani li inti tajtu rigal u rajt il-kuntentizza
fajnej sħabek u li daw libsini xi ħaġa li ħloqt inti. Huwa rewarding. M'għandekx għalfejn triduċi għal dik it-euro, xorta hemmhekk qiegħed, u naħseb jiena huwa punt tajjeb ħafna li anke aħna meta ġi l-birthday jew ġi l-miliet jew ġiet okkażjoni, forsi flok morna xajna xi ħaġa u ħlisna ta' malajr. U rajna dak il-wiċċi xal ftit minuti għax fil-verità minn għandu tfal jaf li għandek 5 minuti tajnej jixalu u mbagħad fajni ġo kaxxa mal-affarijiet l-oħra. Inti ħloqt memorja. Isma' dakinhar għażel inti xi nagħmlu għandna nofs ta' nhar flimkien. Jien ħanuħu ġurnata off, ommok ukoll ħaqattaw jien flimkien. Hemmhekk qegħdin nagħtu mill-ewwel l-assoċjazzjoni bejn il-birthday tiegħi ċelebrazzjoni mhux ħanaqla rigali l-lumar nagħmlu lista ta' xirrid u tixħil irrid. Tajjeb, imma hija mument fejn kulħadd waqaf minn ħajtu u ċelebra lilek għal 4 sigħat morna piknik, morna nomu, morna għamilna x'għamilna qadna d-dar nagħmlu affarijiet li tħobb tagħmel inti. Naħseb jiena dak huwa l-mod kif nistgħu nagħlmu tfal tagħna anke f'di s-soċjetà. Jiġifieri l-idea x-soċjetà taħsibha hekk ma naħsibx li għandek għalfejn tallem it-tifla tiegħek minn issa s-soċjetà hija jekk ma nagħmel bħalhom. Jekk hawn xi ħadd ħajallimha huwa Andrek ħallus li jekk is-soċjetà tagħmel hekk tagħmel. Ma dan bħala suġġett jiena li għandu jiġi institutionalized and enshrined in school at school level. Għax inti mhux trid tara mbagħad scales minn 30 tifel u tifla ġo klassi, you know, inti trid li l-qofol minnhom jispiċċaw bl-istess mindset li l-empatija għandha tipprevali fuq kollox. U inti aħna nafu the cognitive years huma fiċkunitom, you know. U jekk ikollok 2 jew 3 kollox jott. Jien nista' ngħidlek għax fil-qasam tal-filantropija. You know, ma tantx issib, it's a lonely world. U għana bħala fondazzjoni aħna noħolqu espedizzjonijiet to give it an adventurous twist. Biex billi kollok plaċ ismu, kif ħatħawar? You know, bil-melp u l-bżar, l-herbs, spices. Aħna l-espedizzjonijiet joħolqu dan il-framework. Mbagħad inti dawk in-nies ma rridx ngħid battom ġonassa, imma jiffurmaw parti minn tim illi jekk inti m'għamil ġdid biċċa xogħol, jiġifieri li jiena kont wieħed minn dawk pereżempju t-tifla ta' Andre, you know, tħaddan ċertu valuri bla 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 bla. Jekk di tiġi diluted wisq, x'ibja mi? You know? Fej, il-rieda. Which is not that bad laqas. Le, ma jrid ikollok team. X'inti qed tibni You- nafx kemm Ma- il-skola ma- nafx kemm ma- il-pajjiż. Matt, ma tistax il-fatt li inti. jkollok nies empatiċi hija xi ħaġa. Jrid ikollok li ammont twassal biex stoffa. ħadd ieħor ikun empatiku. Iva, ma wkoll, dak hija- il-ħsieb jiena jinkwetani ftit li qed tgħid inti kita xumbat dik hija wkoll skuża li qed jisma' li veru mhux kulħadd hekk ma jimbħalhom. Jiena nrid li dik it-tifla waħda insaħħaha Tispira iktar nies. Mhux hekk għax inkella l-ikbar Imma l-aħjar skuża hija immaġina kulħadd hekk jagħmel. immaġina il-ħaġa l-element katalitiku huwa institutionalized. Jiġifieri minn flok inti tallim ma nafx xi suġġett. Jew it doesn't have to replace a subject, jista' jkun suġġett li jaħdem ma' ġemp spalla ma' oħrajn. Li teżisti ġbir Malta u l-Presidenza Award jiena konta għamilta konta nitifelli tittamel volontarjat bil-parti mis-sistema tittamel affarijiet oħrajn biex inti jkollok dil award jiġifieri hemm skejjer jien niftakar l-iskola fejn kont jiena l-litos tagħhom kien to be a man for others għax kienet skola dak iż-żmien ta' subin biss. Il-Ġiżwiti jagħmlu ħafna ġid f'dal affarijiet li jgħallmu l-itfal biex ikunu persuna l ħadd ieħor. Mbagħad kif qal tajjeb ħafna Joseph kemm id-dar li qed ikomplu jimpalaw Id-dar u l-istess ħafna idea. messaġġi oħra li naraw jekkux mill-medja, jekkux ħafna pro- Ġifieri pressure, hemm hemm ħafna forzi pressure differenti mill-soċjetà. dejjem li Ħaj qegħdin jaħdmu kolli kif waqafkom, is-soċjetà. għax sfortunatament il-ħin għad-diskussjoni ta' meta qed nieħdu pjaċir. Jew tkun diskussjoni interessanti il-ħin itir. Ħanala xorta b'kummenti konklusivi osra minn għandek Andrea, minn għandek Kate fuq is-suġġett. Ifimni il-flus naħseb jiena għandek il-wiċċ u għandek il-maskra. You know, kif ħat affronta s-soċjetà bil-flus hija xi ħaġa li trid tkun imħadna mis-soċjetà, imma hemm valur personali fiha wkoll. You know, money is as valuable as you can make it out to be. Sakemm il-flus jibqgħu xi ħaġa tanġibli huma karti biss, jew ma transazzjoni ġol bank. Moving forward, malli inti toħloq xi ħaġa bihom, hemm wasal l-effett tal-flus. Ġifi sakemm ikolli 50,000 jien qegħdin hawn x'baqgħu fa' 50,000 flat, meaningless.
Ma jekk inti tużom biex inti timplementa skola u b'dik l-akademija tal-iskola inti ħatmexxi l-qudiem 200 tifel u tifla kull sena għal-ġejjieni, it takes on a completely different sphere. Ħadd ħafna pjaċir magħkom, big respect, man. Big respect within the context of this room and beyond them xtaqt ngħidilek qatt ma kelli l-opportunità ngħidilek fil-privat. Insomma, minnu ma privat. Mega fejlek nara fis-sakra. Imma ibqa' għamel dak li tagħmel, man, you're absolutely great. Jiena naħseb kieku kellna insaqsu mistoqsija n-nies. X'inhu dak li għamlek kuntent fil-ħajja? U tipprova twieġibha mhux faċli twieġibha ġifieri, imma naħseb għal veru ftit nies fil-fatt tkun li dak li għamlek kuntent fil-ħajja huwa l-flus. Ħanisgħidulek il-familja, ir-relazzjonijiet, il-passatemp, il-passjoni li għandi għal xi ħaġa, is-sodisfazzjon li ħloqt xi ħaġa, huma dawk l-affarijiet li jagħmluk kuntent fil-ħajja li jieħud minnhom għandek bżonn il-flus għalihom u m'hemm xejn ħażin. Imma l-flus huma biss mezz. Ħafna drabi għandna din is-soċjetà li wisq qed timbuttana biex aħna niġru lejn il-flus u ninsew il-bqija. U dan għandu huwa ta' ħsara għalina u għal ħadd ieħor ukoll. Grazzi ħafna, kienet veru interessanti. Proċedura biex nirrisem'. Ħanżid ħan nirrispondi lilek li jekk insaqsu nisem barra x'jagħmlek kuntent saret riċerka kbira ħafna fuq da suġġett. U r-risposta jekk kif tajjeb ħafna inti mhux il-flus imma hija relazzjonijiet. Mhux fors intimi, ma' kollegi, ma' sħabna 100%, ġifieri jekk tkun kuntent, riċerka hija ċara ħafna, investi fir-relazzjonijiet. Jien naħseb il-flus huma għodda bħal kull għodda oħra kif ħatuża. Inti tista' dak il-flus issaħħaħ ir-relazzjonijiet jew inkella minħabba l-flus tkisser dak ir-relazzjonijiet. Issa għandek kemm għandek minn dal-għodda kif ħatużhom hija biċċa tiegħek ħafna darbi ħatejt ħafna fuqek. Il-mod kif qed tuża l-għodda tiegħek ħatejt ħafna fuq inti xi ta' persuna inti. U jekk inti tinduna li inti qed tinbidel minħabba li għandek iktar jew inqas minn daw il-flus, hemmhekk għandek bżonn tirrifletti fuq innifsek u tgħid isma' jiena l-flus kif bidlu l-karattru tiegħi. Kemm jekk żdiedu u kemm jekk naqsu. U tifhem iktar inti x'persuna, inti u x'legazzi titħalli warajk la darba inti tmut ukoll għax hija parti naħseb hija importanti ħafna minn aħna. Grazzi Andrea għal darb'oħra, grazzi Kate, grazzi l min baqa' jsegwi d-diskussjoni wkoll. Infakkarkom bħalma nfakru kull ġimgħa mekk sibtu din id-diskussjoni interessanti, jagħmlu follow u fuq il-paġini tagħna biex anke jsegwu aktar kontenut simili għal dak. Sakemm narġgħu nintaqgħu Alla li xi ieħor fejn ħanarġgħu niddiskutu suġġett differenti ieħor ukoll.